Dan il-gvern se jibqa' bidejh fuq il-polz tal-poplu, kontrarju għall-Oppożizzjoni u l-kap tagħha Simon Busuttil li huwa parti minn establishment u elit politika li ma tifhimx dak li qed iħossu n-nies. Sar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Birkirkara. Nifhmu illi n-nies anke jekk ikun hemm ħadd ieħor jgħidulek għax in-nies igergru aħna nifhmu. Illi dak it-gergir jkun minn affarijiet li n-nies iħossuhom l-affarijiet personali tagħhom. Dak l-affarijiet aħna nibqgħu inħossuhom. U għalhekk il-Partit Laburista u dan il-Moviment qatt mhu se jsir parti minn xi elit politika, qatt mhu ħajsir parti minn xi establishment. Il-Prim Ministru laqa' li jitstaħ biberija li jofra l-kap tal-Oppożizzjoni. Jitstaħ biberija li għandha tfisser li Simon Busuttil m'għandux jibqa' jitkellem kontra u b'hekk jagħmel ħsara lil pajjiżna. Joseph Muscat għamil referenza l meta l-kap tal-Oppożizzjoni qablu mal-mexxej tal-Partit Ingliż UKIP Nigel Farage li huwa l-wiċċ tal-kampanja barra Firen Unit. Kumment bħal dak il-kap tal-Oppożizzjoni qed juri he simply doesn't get it. Mhux qiegħed jifhem dak li jħossu n-nies. Huwa maqtuħ mir-realtà. Huwa parti mill-establishment. Il-Prim Ministru rimarka kif din il-ġimgħa l-Italja ħabret żieda fil-kontijiet tad-dawl 4%. Hawnhekk wieħed li sakemm idum dan il-gvern, il-kontijiet se jibqgħu 25% orħos minn kemm kienu qabel. Joseph Muscat irrefera wkoll għall-attakk tal-Oppożizzjoni fuq Martin Scicluna li din il-ġimgħa l-Kummissjoni li jmexxi ħarġet il-liċenzja tal-American University of Malta li fisser kif juri kemm Busuttil huwa parti minn establishment. Dan hekk kif Simon Busuttil attakka lil Scicluna fuq din il-kwistjoni meta sa ftit ilu kienet juża l-kritika li għamel lill-gvern fuq il-qasam ambjentali għal skop politiku. Kontra tal-Oppożizzjoni, bil-fatti, dan il-gvern huwa differenti. Inbidlu l-affarijiet għaliex ma nħalluhomx kif inhuma, għaliex niċċallenġjaw l-status quo, għaliex in-nies illi eleġuna ma ninqatawx minn magħhom imma nkomplu inżommu il-kuntatt.